Bżieda fil-każijiet tal-COVID-19 u bil-possibilità li wieħed jinqabad fi kwarantina dejjem imdendla bosta qed isofru impatti negattivi fuq is-saħħa mentali tagħhom. Il-psikjatra Anton Grek stqarr kif huma bosta każijiet ta' persuni li qed isofru minn ansjetà minħabba l-biża' li għandhom mill-inċertezza li ġġib magħha l-pandemija. Stqarr li kontra din l-ansjetà l-ikbar arma hija l-vaċċin innifsu. Fis-sitwazzjoni tal-COVID l-ansjetà tiġi għax jista' jkun li taqbad il-COVID lilek jew lin-nies li tħobb ta' madwarek. Allura jekk inti tnaqqas iċ-chances b'mod fiżiku u dak li tagħmel il-vaksin, li tnaqqas iċ-ċans li taqbdek u jekk taqbdek is-severità ma tkunx daqshekk qawwija. Inti awtomatikament ħadkun qed tnaqqas l-ansjetà tiegħek innifsek. Il-professur Grek stqarr kif mindu bdiet il-pandemija is-severità tal-każijiet ta' saħħa mentali żdiedet. Eżempju l-każijiet ta' depressjoni u psikożi kienu qed ikunu iżjed severi minn qabel. Din laħqet isa pik, ġifieri issa dan l-aħħar bħala severità ta' nies li għandhom bżonn jidħlu l-isptar ma żdieditx imma lanqas naqset, jiġifieri għadna għaddejjin bl-istess li konna. Li qed naraw issa li qed taqbad ansjetà lin-nies li qabel qatt ma kienet qabdithom. Mhix ansjetà li għandek bżonn tidħol l-isptar, imma ansjetà li taffatwalek ħajtek. Il-professur Grek stqarr kif dan iż-żmien fejn kulħadd qed jaffaċċja ammont ta' stress huwa importanti li wieħed isaħħaħ lilu nnifsu filwaqt li ma jħallix l-istress jaffettwah. Ngħidula resilience il-mod li saħħaħt lilek innifsek u dik iż-żida bil-ewwel nett tieħu ħsieb tiegħek innifsek fiżikament. Għax inti m'għandekx il-moħħ għalih u l-ġisem għalih, huwa l-istess sistema, l-istess ċirkulazzjoni tad-demm, l-istess ossiġnu kollox. Allura li l-irqat ikun tajjeb kemm jista' jkun, tiekol dieta tajba u tagħmel l-eżerċizzju.